Merħba, dan huwa l-istazzjon tagħna Rescoli by Carlo fuq YouTube. L-episodju tal-lum ħankunu qegħdin niddiskutu l-stencils. Dak kollu li għandu x'jaqsam mal-stencils, x'għandna bżonn bħala għodda u kif għandna napplikaw iż-żeba biex ma ċċarċax. Ħafna minnkom jistaqsuna li jixtiequ japplikaw stencils imma qed jibżgħu li mhux ħajamlu xogħol tajjeb. Mela, tajjeb li nibda billi ngħidilkom li l-iktar ħaġa importanti fejn jidħol kwalunkwe xogħol tal-idej hija l-prattika. Mela, il-prattika hija importanti ħafna, speċjalment fejn jidħlu l-stencils. Jiġifieri tajjeb li jkollkom jew biċċiet tal-injam skartati, jew xi karti riċiklati fejn intom tistgħu tapplikaw dan il-craft biex ngħidulu hekk fejn jidħol l-stenciling. Din-mistoqsija hija validissima, kull min isaqsina fuq l-stencils isaqsina kif japplikaw l-stencils. U għaw ħafna metodi, l-iktar metodi li huma sempliċi huwa billi tapplika bi-stencil brush li hija din. Stencil brush tkun iebsa, tkun ftit miftuħa u inti just kemm tapplika ftit tagħmel ftit żeba u tiddebbja meta tapplika l-stencil tiddebbja b'dal mod. Ġifieri inti mhux isek qed tisbuħ imma qed timla il-vojt fejn għandek l-stencil li tittimla bil-kulur. Metodi oħra li tistgħu tużaw li jiena nużhom ħafna huma sponza tal-platti bħal din naqtagħhom kaxxiżar biex jien iktar ikolli kontroll ta' kemm ħanagħmel żeba fuq l-isponza. Importanti li meta tmiss iż-żeba mal-isponza ikollok ċarruta ħażina jew inkella bażi xi biċċanja ma' ħażina fejn inti tista' timsaħ l-eċċess taż-żeba li għandek fuq l-isponza u l-istess mod terġa' tiddebbja. Jiena żewġ metodi oħra li nuża biex napplika stenciling huma daw iż-żewġ tipniesel. Mela dan huwa pinsel antik ħafna. Wieħed mill-ewwel pniesel tal-Friendship li bdejt nuża madwar 4 snin ilu. Dan ibbiss għaw fuq baqa' b'xi mod jew ieħor xi ftit qartab imma u barra ma baqax daqshekk tajjeb għall-użu minħabba li kellu użu eċċessiv. Fil-fatt anke il-ħadita li hawn mad-dawra fiha il-pinsell hawnhekk bdiet tittikel allura hawnhekk ix-xjar appik li jibda jaqa'. Allura x'nagħmel? Peress li huwa jibes u jibqa' wieqaf bħala pinsell nużah għall-stenciling. L-istess metodu kif napplika stencil brush. Allura ftit żeba inneħħi l-eċċess taż-żeba fuq ċarruta jew biċċanja ma' ħażina u mbagħad niddebbja bl-istess mod. U da l-istess mod flok stencil brush jekk inti għandek wax brush pinsell li tuża biex tapplika x-xema tajjeb li tista' tużah peress li huwa bħala pinsell huwa wieqaf ix-xar iktar b'saħħtu, allura m'għandekx ċans li l-pinsell ħajimxilek la ġenba u ħajidħollok taħt l-stencil inti u tiddebbja. U da jiġi ovvjament isir bl-istess mod.
minnkom jistaqsuna ma jiena x'tip ta' stencil nista' nuża biex nagħmel stenciling. Ovvjament l-stencils huma kollha tajbin imma hemm uħud minnhom li ma jkunux heavy duty. Mela nista' nurikom l-ewwel waħda. Skużawni ħantilkom ftit dari. Mela din hija stencil tal-lettering. U bażikament jekk taraw il-karta hija ħafifa ħafna. U allura jkun hemm riskju li jekk ma tux siba sew u terfaħħa kif suppost bħalma ġara li l-error tibda titgħawweġ u meta tiġi biex tapplika iż-żeba jkollok problema għax tibda tidħollok minn taħt għax tkun mawġa. Mela, stencils oħrajn. Ita stencils li għandna pereżempju il-French Chic Furniture Paint għandhom set ta' stencils huma wkoll. U il-plastik li jintuża biex jisir l-stencils huwa heavy duty. Kemm f'dal każ u kemm anke f'dal każ. L-stencil hija heavy duty u b'saħħitha ħafna u sservik għal ħafna u ħafna snin. U mbagħad hemm stencils oħrajn l-istess għandhom il-karta, il-plastik li jkun oħxon biżżejjed li anke jista' jintuża għall-image, għall-raised stenciling, ġifiri fejn aħna nkunu rridu noħolqu l-stencil imbuzzat. U f'dal każ kemm din u anke din hija ħoxna ħafna u mbagħad hawn stencils bħal dat tip li jistgħu jintużaw huma b'saħħithom biżżejjed biex jiservuk għal ħafna u ħafna proġetti. Mingħajr ovvjament ma jkun hemm il-ħela tal-plastik li ovvjament isiru l-stencils minnu. Ħaġa li tridu żommu f'moħħkom ukoll li meta jkollok stencil li jkollha ħafna spazju hawnhekk allura tkun iktar delikata. Dawn huma affarijiet li huma ovvji ma ħafna drabi li ma nagħtux każ. Ġifieri importanti li meta jkollna stencil bħal di nieħdu ħsieba billi nagħmluha x'imkien ċatt jew inkella x'imkien imdendel biex il-plastik ma jitgħawwiġ u ma jkunx hemm mbagħad ħsara iktar il qudiem. Ħafna jistaqsuna x'nagħmlu biex nieħdu ħsieb l-stencil wara li nkunu użajniha. Mela, jiena meta bdejt nuża l-stencils ħafna u ħafna snin ilu kont niffissa li rrid innaddafhom u nġibhom qishom ġodda. Illum il-ġurnata tallimt li m'hemmx għalfejn li toqgħod taħsel kull darba. L-importanti li inti timsaħ l-eċċess taż-żeba speċjalment jekk jidħol taħt l-stencil, jekk innotajtu l-stencils anke li qed nurikom huma wkoll mimlijin żeba u ċaflis. Mela f'dal każ kull ma għamilt jiena peress li din użajta għad-dabbing biex nagħmel l-stencil ma naddaftix, ħallejta kif inhi, issa jekk tinnotaw hawn taħt inġema' ftit żeba. Importanti li dik inneħħuha biex meta niġu biex napplikaw l-stencil tibqa' naċċatta fuq l-amara jew id-dekorazzjonijiet li ħankunu qegħdin nagħmlu. F'dal każ din l-stencil rat ħafna għamlitu żmienha wkoll imma għadha tajba biex nużawha għal ċertu affarijiet oħrajn. Jekk tinnotaw fejn jidħlu l-irkejjen, nista' nurikom iktar hekk fil-viċin, hawnhekk fejn jidħlu l-irkejjen tinġema' ftit ukoll iż-żeba, pereżempju anke hawnhekk tinġema' żeba matruf. Jiena llum il-ġurnata li sibt komdu hija sponża imxarba kif nuża l-stencil nimsaħ mill-ewwel u mbagħad il-kumplament taż-żeba nħallih jinxef. Aħna l-importanti li jkollna it-trufijiet notfa. F'każ ta' stencils li huma rotob bħal mija din sibta komda ħafna li ma nnaddaf assolutament xejn. X'inhi ir-raġuni? Ir-raġuni l-press li l-plastik huwa artab ħafna fejn il-kliem biż-żeba eventwalment jibbiss. Allura meta jien qed napplika iż-żeba u nħalliha tinxef mal-stencil meta niġi biex nerġa' nuża inqas għandi ċans li jidħol li żeba taħt l-stencil għax inkun qisni issiljajt it-truf biż-żeba minnhom fiha. Ħafna minnkom jistaqsuna
Imma jiena kull meta niġi biex nagħmel l-stenciling dejjem qed ikolli iż-żeba tidħol li taħt l-stencil. X'nista' nagħmel? Mela din hija problema ta' ħafna u anka tkun ġieli problema tiegħi għaliex iż-żeba tidħol taħt l-stencil. Ir-raġuni hija sempliċi ħafna u ħafna mid-drabi dik hija l-problema. Il-problema hi li fuq il-pinsell jew l-isponza li nużaw biex nagħmlu l-stenciling inħallu ħafna żeba. Il-pinsell irid ikun pratikament xott miż-żeba biex inti meta qiegħed tagħmel tafas fuq l-stencil inti qed timmarka biss mhux qed timla bil-kulur. Ħafna drabi konna bżonn nagħtu żewġ passati li hija l-aħjar soluzzjoni biex jalqilna l-stenciling imma rridu nqogħdu attenti ovvjament li ma nagħmlux ħafna żeba. Inqas żeba iktar ħajħolġilna l-stenciling kif suppost. Ġifieri dik żommuha f'moħħkom less is more fejn jidħol l-stenciling. Ħafna jistaqsuna li x'iridu jagħmlu biex ma jkollhomx problema meta jiġu biex jagħmlu pattern. Ġifieri inti għandek wiċċ kbir u ħatuża l-istess stencil għal ħafna drabi. Mela, l-ewwel ħaġa li għandek bżonn anke meta għandek xogħol bil-wieqaf l-aħjar li flok iżżomm l-stencil bidejk tuża masking tape. Ġifieri titwaħħal il-masking tape fuq biex l-stencil tibqalek dejjem ċabta u tibqalek fil-post. Mela, hawnhekk għandi din l-stencil li hija parti minn mandala, hija kwart minn mandala allura jien rrid noħloq ċirku. X'irrid nagħmel? Mela, meta napplika din l-stencil nista' nuża l-masking tape jew le jiddependi il-wiċċ u kemm aħna għandna jdejna sodi. Naqalgħu l-stencil minn posta, ovvjament, jinxef taħt. Nistgħu ngħinu l-proċess billi innixfu b'hair dryer jew b'heat gun. Issa, mela biex nurikom kif tapplika. Mela hekk għandna din linja tieqaf hawnhekk. Ħafna drabi meta niġu biex naqbdu l-stencil u nqabbluha hekk hawnhekk ma jaqblinniex. Mela x'nagħmlu? Flok immexxu l-stencil hekk. L-stencil mela hekk applikajna u l-stencil nużawha min-naħa l-oħra. Allura għandna din l-istess linja li ħadd tiġi taqblilna żgur minħabba li l-istess waħda. U nibqgħu sejrin hekk għall-istess proċess kollu u hekk tiġina il-mandala kif suppost. Din tapplika wkoll għal proċessi għal stencils li huma kwadri li joħolqu ċertu tip ta' pattern b'dan mod dejjem inkunu qegħdin naqblu fl-stencil li nkunu qegħdin noħolqu. Issa, nżommu f'moħħkom mela, masking tape biex nżommu x-xogħol wieqaf, innixfu l-stencil, iż-żeba tal-stencil qabel ma napplikaw il-pattern ta' magħha. Dik hija importanti ħafna anke li nimsħuha naqra l-stencil għax hemmhekk jekk aħna npoġġu l-stencil, ovvjament, fuq żeba friska jista' jkun li jiċċappas jew ħajjiċċattija il-pattern. Ovvjament, better safe than sorry. Issa wasanna għal ħin tal-prattika ħankun qed nurikom kif tapplika stencil kemm bi sponza u kemm bi bniesel differenti imma qabel kemm infakkartkom biex tagħmlu subscribe fuq iċ-channel tagħna x'iridu tagħmlu titlu fl-account tagħkom tal-YouTube issibu Rescoli by Carlo u taħt Rescoli by Carlo jkollkom miktub subscribe u qampina. Subscribe ikun ifisser li intom ħatkunu qegħdin issegwu l-episodji tagħna u l-qampina tindika wkoll ikollkom notifikazzjoni fuq il-mobile jew fuq il-laptop tagħkom li tela video ġdid minn tagħna fuq l-istazzjon tagħna ovvjament li huwa Rescoli by Carlo. Mela tajjeb tinsewx tagħmlu subscribe u wkoll tafsu l-qampina. Grazzi. Issa jew miegħi ħammorru ħanurikom kif tapplikaw stenciling b'modi differenti u kif tevitaw li jkollkom ukoll il-bleeding taħt l-stencil. Tlaqna. Merħba, dan huwa l-istazzjon fuq il-YouTube channel.
Merħba, dan huwa